Permezz ta' kard li bdiet titqassam fl-iskejl primarju dawk sekondari, huma eluf li qed iżuru siti storiċi li huma fidejn il-ħarsin ta' Heritage Malta mingħajr ma jħallsu mqar ċenteżmu wieħed. Fil-fatt fl-iskejjel se jkunu tqasmu ma' 53,000 kard li biha it-tfal jistgħu jieħdu sa' żewġ adulti magħhom u l-koll jidħlu iżuru l-postijiet storiċi mingħajr ħlas. Meta mbagħad it-tfal iżuru l-postijiet jirċievu dak imsejjaħ bħala passaport. Russell Muscat, uffiċjal ta' Heritage Malta, spjegalna li din il-miżura li tħabbret fil-budget u bdiet qabel din is-sena propju lejn l-aħħar ta' Novembru waslet biex kien hemm 2100 tifel u tifla li ħadu passaport għax żaru post storiku bil-kard li ħadu magħhom mill-iskola. Spjegalna kif in-numri li żaru siti storiċi huma impressjonanti fejn letteralment it-tfal kaxkru magħhom lill-kbar. U kif qed tgħid inti li t-tfal qed iġibu magħhom lill-adulti b'kollox sissa rajna li għamilna kważi matul xahar kien hemm kważi 14,000 entri ġo l-mużewijiet tagħna li 8,000 minnhom kienu adulti u 6,000 l-oħra kienu studenti. Ġifieri dan huwa numru inkoraġġanti ħafna. Ma setax jonqos li tellibna l-kurżità u nsaqsuh jekk il-postijiet li qed ifittxu l-familji Maltin u mhix l-istess li jfittxu t-turisti. Russell Muscat l-onki wieġeb li iva u jsemmilna 3 postijiet ferm popolari mal-Maltin li qed igawdu minn din l-iskema imħabbra mill-Gvern Malti. Għandek l-ikbar entries li kienu hawnhekk l-Armerija tal-Palazz. Wara mbagħad kien hemm l-arkeoloġija, l-Mużew tal-Arkeoloġija, ġo l-Belt ukoll. U mbagħad wara għandek ħaġarqim. Kull tifel u tifla li daħlet permezz tal-passaport ta' Heritage Malta tirċievi timbru u mal-10 timbru tingħata dik imsejħa viża li tagħtihom aċċess għal postijiet mhux normalment miftuħin għall pubbliku bħal San Pawl Milqi, il-katakombi tas-Salin u dawk tal-Mitna fl-Imqabba u l-Abatija tad-Dejr fir-Rabat. Russell Muscat temm jgħidilna li xhieda ta' kemm l-iskema qed tagħmel suċċess li f'xahar li din ilha taħdem diġà hemm min għaqqad l-10 timbri. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.